Riċerka ġdida ppubblikata mill-European Heart Journal turi li n-numru ta' persuni li qed jitilfu ħajjithom qabel il-waqt minħabba tniġġis fl-ajru fl-Ewropa irdoppja. L-istess studju jgħid li f'Malta 576 persuna mietu kaġun ta' mart relatat ma' tniġġis fl-arja fl-2015. L-aħħar riċerka titfa' dawl fuq il-fatti reali ta' din il-pjaga li qed jiffaċċjaw ir-residenti f'diversi irħula madwar Malta u Għawdex. Dan ifisser li f'Malta kellna medja ta' 137 imwiet għal kull 100,000 ruħ. Fl-Ewropa il-medja hi ta' 127 għal kull 100,000. Ir-riċerka tal-European Heart Journal ibbażata fuq data tal-2015 u allura wieħed jifhem li f'4 snin is-sitwazzjoni kważi iqar minn dawn in-numri ppreżentati. Ir-riċerka turi li l-imwiet li fl-2015 telgħu kważi għal 800,000 fl-Ewropa fil-biċċa l-kbira tagħhom kienu kawża ta' mart kardiovaskulari, jiġifieri attakki tal-qalb u puplesiji. L-imwiet minn mart tal-qalb riżultat dirett ta' tniġġis fl-arja kienu d-doppju ta' dawk ikkawżati minn mart respiratorju riżultat tal-istess tniġġis. In-numru ta' mwiet madwar id-dinja kawża ta' tniġġis fl-arja ilaħħaq 8.8 miljuni.